sejjed lil-ħafna nies u forsi temnu anka intom stess illi tgħidu jew li jgħidulkom illi l-carbohydrates pereżempju trid tafithom jew trid tieħhom il-inqas jekk tixtieq jew għandek bżonn li tilqaq. U nista' nifhem ħafna minn fejn ġej ir-raġunament. Ir-raġunament huwa illi l-carbohydrates ħajatuk ċertu tip ta' enerġija ta' malajr illi jekk inti m'intix daqshekk kattiva jew forsi taqta' dak il-ftit exercise illi tagħmel ta' kuljum jew ejja ngħidu kemm darbet fil-ġimgħa mill-bqija ħafna mill-ħin tiegħek huwa bil-qiegħda. U allura dawn jgħidulek isma' carbohydrates ma tantx għandek bżonn allura hemmhekk għandhom punt. Però speċjalment għal min ikun għandu beginner u m'għandux esperjenza fejn jidħol nutrition ikun perikolus u mhux rikkomandat assolutament illi ma nieħdu l-ebda tip jew l-ebda ammont ta' carbohydrates. Għaliex? Għax hemm diversi funzjonijiet fil-ġisem illi mingħajr il-carbohydrates ma jaħdmux sew. Allura nisimgħu mhux l-ewwel darba nies li jibdew jgħidulek qed inħossni deboli, qisni ħana qamalart, bdejt ninnota anke forsi qed nitlef daqsxejn iktar xahar mis-soltu, dejjem naħseb fis-sodda, eċetera eċetera. Naturalment mhux bil-fors illi s-soluzzjoni jkunu il-carbohydrates, però jekk inti tħoss illi bħala persuna kważi carbohydrates ma tieħu xejn. Ġifieri anka pereżempju tevita l-ħaxix, tevita l-patata, tevita l-ħobs u minflok il-ħobs ma tieħu xejn iktar, tevita l-frott, eċetera, eċetera, forsi wasal iż-żmien li tiċċekkja jekk hiex din waħda mill-problemi li qed tikkawżalek dak li qed tħoss. Alright, dik number one. Però meta aktar nibdew inżidu l-exercise, jew forsi anke l-intensità tal-exercise, importanti wkoll huwa suġġerit normalment illi jiżdiedu anke l-carbohydrates. Alright, għaliex? Għax ġismek għandu bżonn iktar enerġija, ġismek għandu bżonn illi jirrikaverja iktar, tajjeb jirrikaverja iktar malajr ħalli kemm jista' jkun dak iqtuħ tal-aħam ma jdumx hemmhekk. Okej, issa naturalment jekk qed tibdew exercises ġodda, iqtuħ tal-aħam huwa parti mill-istorja, ma nistgħux ngħidu leh, jiena mhux se jaqbad niqtuħ tal-aħam. Għana għax ħana għamil għal-izgur ma jaqbadniex, mux il-kas, speċjalment jekk għadkom qed tibdew iqtuħ tal-aħam, is-soreness ħajkun dejjem hemmhekk. Però l-carbohydrates aħna nużawhom waqt l-exercise. Iktar mandumu ma nerġgħu nitfgħuhom f'ġisimna u nitfgħuhom f'ġisimna b'likel, alright? Iktar dak li ngħidulu glycogen stores dawn qishom stores illi għandna f'ġisimna illi jżommu il-glycogen, il-glycogen ġej mill-karbohidrati, iktar ħandumu ma nirkupraw. U allura iva aktar ħandumu ħossuna deboli u iktar forsi ħossuna għajjenin. Allora dik xi ħaġa importanti li mhix kwistjoni ta' iktar ma naqtal carbohydrates, iktar ħana sal-malajr, għax jista' jkun illi jtwood backfire kif jgħidu bl-Ingliżi illi inti iktar iddu ma tasal minħabba li tħossok iktar slagix, iktar għajjena, iktar forsi l-affarijiet qed joħdu lek ħin biex tagħmilhom, eċetera, eċetera. Mbagħad però, ġeż biex ngħidilkom hemm anke teoriji avvanzati fejn min ikollu anke esperjenza b'dawn l-affarijiet. Iva, iżhom il-carbohydrates baxxi u baxxi daqsxejn mhux ħażin, però jkun qed jolli fost l-oħrajn il-fetz. Però dak huwa suġġett ieħor u għalissa għalfini tagħna jiena dak il-pariħ nagħtikom. Jekk speċjalment qed ossukom deboli, u ovvjament intom qegħdin tagħmlu l-exercise u qegħdin toqgħdu attenti x'tieklu, forsi wasal iż-żmien illi anke żidu ftit il-carbohydrates. Diffiċli ngħidilkom minn fuq sempliċiment video għax mhux kulħadd l-istess. Imma jekk qed tiċċaqlqu, jekk qegħdin tieklu jidrilkom intom dieta tajba, alright, iċċekkjaw jekk il-carbohydrates huwiex the missing link. Issa jekk minaħal oħra però minthomx qed tiċċaqalqu, naturalment jista' jkun illi noqqas ta' ċaqliq huwa dak li qed iħossukom għajjenin, mitluqin, forsi dejjem moħħkom fis-sodda, forsi laqqas biss tkunu komdi illi tgħidu ġejja ġurnata quddiemi u jiena lest għaliha, tajjeb issa mhux ta' kultant għax li ngħidu isma' għandi burda ta' ħażina dik tiġri li kulħadd, imma jekk taraw li ta' kuljum dejjem diffiċli, diffiċli, diffiċli tqumu mis-sodda. Dik sabu li fost li xjus tkun illi minthomx qed tiċċaqalqu jew minthomx qed tiċċaqalqu biżejjed. Ġifieri suppost il-betri tagħkom tibqa' tajba sal-aħħar tal-ġurnata mhux minn filgħod diġà qomna qisnu lajna daqqa ta' trakk. Tajjeb. Mela niltaqgħu jekk il-bambin irid jew għadha jew nhar it-tnejn, skont insibx naqra ħin għadha nagħmlilkom naqgħa dan il-video, il-weekend minn l-aqwa ta' niltaqgħu.